Is-Sibt u l-Ħadd li ġej se jkunu jumejn ta' attivitajiet divertenti u edukattivi għall-familja kollha u se jkunu organizzati minn Heritage Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bħala parti mill-Ġimgħa għas-Servizz Pubbliku. L-attivitajiet tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkunu mifruxin fuq jumejn bit-tema Servizz u Protezzjoni u se jsiru fl-istazzjon tat-Tifi tan-Nar ta' Ħalfar. Is-Sibt u l-Ħadd se jkun hemm wirjiet ta' Tifi tan-Nar, wirjiet tal-klieb, wirjiet bil-ħbula, simulazzjoni ta' inċidenti ta' traffiku, opportunitajiet ta' ritratti, logħob edukattiv u wirjiet statiċi bil-vetturi. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla qal li dan l-Open Weekend se jservi ta' opportunità biex il-pubbliku jara mill-qrib il-ħidma fasta ta' dan id-dipartiment filwaqt li jitgħallem kif jista' jevita inċidenti li jistgħu jinqalgħu. Intant l-attività ta' Heritage Malta se ssir nhar il-Ħadd li ġej, hekk kif is-siti storiċi u l-mużewijiet ta' Malta se jinfetħu għal pubbliku bla ħlas. Il-viżitaturi se jkollhom ukoll opportunità mhux tas-soltu li jżuru it-Tempji ta' Kordin. Fil-Forti Sant'Angelo fil-11 ta' filgħodu se ssir il-parata in gwardja. Dan filwaqt li l-pubbliku jista' jżur żewġ wirjiet tal-arti li għaddejjin fil-Kmamar Statali tal-Palazz u fil-Forti Sant'Jermu. L-Aġent Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li l-missjoni tal-entità hi li tilħaq kemm jista' jkun lill-pubbliku ġenerali billi ttejjeb l-aċċessibilità fil-mużewijiet u s-siti tagħha. Sostna li m'hemmx inizjattiva aqwa milli jinfetħu dawn l-istess postijiet b'xejn sabiex tkun iċċelebrata l-Ġimgħa għas-Servizz Pubbliku u b'hekk tingħata promozzjoni lil wirt kulturali u storiku filwaqt li jintwera x-xogħol ta' Heritage Malta.